Inselmilkom u nistedinkom għal 107 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-Vanġelu tat-tielet ħadd tal-Avvent ifakkarna f'sitwazzjonijiet fejn aħna nippretendu li Alla jġib ruħu skont il-mod tagħna u neħduha bi kbira jekk dan Alla li nemmnu fih u nħobbuh iġib ruħu mod ieħor milli naħsbu aħna. Qisu bħal donnu fil-Vanġelu ta' dan it-tielet ħadd tal-Avvent hekk jiġrilu Ġwanni l-Battista. Meta sema bl-emejjel tal-Messija ifakkarna San Mattew bat 2 mid-dixxipli tiegħu isaqsu lil Ġesu intu dak li kellu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor. Mument ta' kriżi għal Ġwanni, stenna Messija imħallef, qiebes li jiġġudika bl-aħnina, mentri Ġesu jippreżenta lilu nnifsu kompletament mod ieħor, tantu hekk il-risposta illi jibgħat lura Ġesu mad-dixxipli ta' Ġwanni kienet morru għatu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak li smajtu u rajtu, l-omja jaraw, it-sopop jimxu, l-imġidmin ifiqu, it-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu u l-bxara tajba titħabbar lil-fqar. Messija skont il-profeta Eżajija, Messija illi iħenn qasba mġeġla ma jiksiriex, musbieħ inhemnem ma jitfieħx. Ġesu iqawwi il-fidi tal-Battista li qiegħed fqiegħ ta' ħabs u li kif rajna kważi kważi jiġih id-dubju fuq il-Messija li hu stess kien ħabbar bħala l-ħaruf t'Alla li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Dan ma jnaqqas xejn mill-kobor tal-Battista, tantu hekk li Ġesu jfakkarna li kien profeta, dak mibgħut qablu biex iħejji it-triq qudiemu, anzi, Ġesu jinsisti li tassew ngħidilkom li fost kemm twildu minn nisa ħadd ma qam aqwa minn Ġwanni il-Battista. Ejjew bħal Ġwanni fid-dubji tagħna nħarsu lejn Ġesu u nistennew fih il-Messija skont il-qalb t'Alla. Il-Messija li forsi ma jġibx ruħu kif nixtiequ aħna magħna u speċjalment ma' ħadd ieħor u fil-ġrajiet tad-dinja tagħna huwa dejjem il-mibgħut ta' Alla, dak li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, dak li ġej biex isalvana u jimlina bil-ferħ. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.